Kollaborazzjoni bejn Project Green u Hospice Malta waslet għal ħolqien ta' ġnien fil-faċilità ta' Hospice Malta f'Santa Venera. Lan huwa li l-ġnien joffri momenti ta' serenità lil pazjenti li qed jiffaċċjaw sfidi ta' mard serju. Il-ġnien ikopri medda ta' 2700 metru kwadru. Il-konċett ta' disen sar b'tali mod li s-sodot ta' residenti jistgħu jinħarġu fil-ġnien. Is-siġar, fjuri u arbuxelli ntażlu skont il-benefiċċji terapeutiċi. Il-ġnien jinkludi żoni dedikati għal membri tal-familja u tfal li jiġu jżuru l-pazjenti, inkluż tamir tal-lob. Ġie installat ukoll ġibjun għall-ilma tax-xita li se jintuża għat-tisqija. Is-siġar imħawla wkoll se joffru kenn mix-xemx. Iċ-chairperson ta' Hospice Malta Bernadette Bonici Kind qalet illi dan il-ġnien huwa xhieda tal-impenn ta' Hospice Malta sabiex tipprovdi kumdità, paċi u dinjità lill-pazjenti tagħha u lill-familji tagħhom. Se jkun post ta' serenità u kalma u kwiet għall pazjenti meta jkunu għaddejjin minn żminijiet tant diffiċli. Fi żjara fil-ġnien flimkien mal-kap eżekuttiv ta' Project Green Joseph Kuxkieri, il-Ministru tal-Ambjent Miriam Dalli qalet li dan il-ġnien huwa eżempju ċar ta' kif il-Gvern jista' joħloq spazji li jtejbu l-kwalità tal-ħajja ta' dawk li għandhom bżonn serħan u kura. Dan il-ġnien sar b'investiment ta' €1,200,000 minn Project Green permezz tal-Community Greening Grant.